Dini l-anja mistoqsija ser inti xi fisser Ġesu Kristu għalik. Għajdli Jesús int b'sinjur tiegħek, temminx li dejjem miegħek, inti xed tgħix għalik. Għajdli jekk hux qed jgħix ġo qalbek, taftaħx li jisma' talbek u għandekx fiduċja fih. Għattent għajt ma' Ġesu, relazzjoni ta' mabba vera. Għattent għajt ma' Ġesu, esperjenza mija jena. Għattent għajt ma' Ġesu, u għarraf ta' sew minnu. Għattent għajt ma' Ġesu, waċċettajtu Salvatur. Dini l-anja mistoqsija spiss tiġi, x'post għandu Ġesu Kristu ġo fik. Għajdli toddux b'sultan ta' ruħek, tħallix ta' sew jisuqek bil-grazzja li jagħtik. Għajdli jekk hux suġġett ta' ħsiebek, tħedux l-aħjar fost ħbiebek, tagħtih ċans iservik. Għattent għajt ma' Ġesu, relazzjoni ta' mabba vera. Għattent għajt ma' Ġesu,